Fid-diskors dwar l-estimi tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru, il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg għamel enfasi partikolari fuq il-proposta suppost oriġinali tiegħu dik taċ-Child Trust Fund. Dan anke jekk fil-kontro replika tiegħu għall-budget ġimgħatej qabel, il-Prim Ministru kien diġà żvela li l-proposta kienet kompletament ikkopjata minn miżura tal-Gvern Amerikan li ddaħlet f'Lulju il-One Big Beautiful Bill, imma li kkupjar min-naħa tal-Partit Nazzjonalista ma waqafx hawn. Filmat fuq il-medja soċjali, s-Segretarju Parlamentari Omar Farrugia kixef li d-dokument tal-Oppożizzjoni li ppreżentatu daqs li kieku studjat fil-fond u fil-fatt kompletament artifiċjali u maħdum biċċet GBT. Meta il-proposta nazzjonalista ġiet ittestjata bi programmi apposta li jċekkjaw jekk dokument ikunx inkiteb minn programm tal-AI, ġi konkluż li mingħajr ebda dubju dan hu l-każ għal dak li ppreżenta Alex Borg. Kif innota wkoll Omar Farrugia, dan jixed li ħadd mill-Partit Nazzjonalista mandenja ruħu li almenu jibdel xi ħaġa minn dak li nħoloq b'mod artifiċjali. Ifisser ukoll il-proposta tal-Partit Nazzjonalista lanqas tikkunsidra ċirkustanzi ta' pajjiżna. Riduk temmen illilhom jaħdmu fuq din il-weda, jafu kif se taħdem u għandhom id-dettalji kollha biex iwettquha. Imma kif tisla f'dom? U biex ma nsemmux ukoll in-nuqqas ta' konsistenza politika. Ejja ma ninsewx. Ġie l-budget, il-gvern wettaq tax cut kbira għal ġenituri kollha, inkluż dawk bult wieħed, u Alex Borg beda jgħid, isma' il-flus mhux kollox ta' ġimgħa u ħareġ din il-famuża Child Trust Fund ta' 5,000. Iġifieri reġa' mar fuq ix-xewqa mdawra mal-flus.